L-aħbarijiet ta' 8 ta' filgħaxija fuq il-PBS ta' kuljum qed iwassal dak li jiddetta l-Gvern u jirrapporta dak li jorganizzaw Kastilja u l-Ministeri. U l-ewwel 10 minuti tal-bulettin ewlieni fuq it-televiżjoni dejjem qed ikun iddominat minn kontenut li fih jidhru biss l-esponenti tal-Partit Laburista fil-Gvern. Fil-bulettin tal-ħamis l-aħbarijiet tal-Gvern ingħataw b'kollox madwar 14 minuta waqt li l-Oppożizzjoni ġiet kwotata iktar minn 3 darbit inqas u l-maġġoranza tal-kontenut kien lejn l-aħħar tal-bulettin. Filwaqt li l-aħbar ewlenija kienet dik ta' żjara tal-President tal-Kummissjoni Ewropea b'filmati twal mal-Prim Ministru, il-PBS iddeċida li jiddedika 3 minuti sħaħ jirrapporta lill-Ministru tal-Intern Byron Camilleri f'żewġ servizzi li matulhom jitkellem u biss. Mbagħad il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech ingħata inqas minn minuta u nofs dwar dak li stqal fl-imsida rigward l-ekonomija u x-xogħol. Iżda ma semmix li Bernard Grech wieħed li taħt Gvern Nazzjonalista ġdid l-eżenzjoni tat-taxxa mill-VAT titla' għal 60,000 euro. Fil-bulettin tal-ħamis lanqas ma semmit il-konferenza tal-aħbarijiet li tal-Partit Nazzjonalista dwar il-Kunsilli Lokali u l-PBS ma rapportax li l-Partit Nazzjonalista irid li l-Kunsilli Lokali jkollhom aktar saħħa mill-ġdid, xi ħaġa li spiċċat fix-xejn taħt Gvern Laburista. Esperti fix-xandir qalu li dan l-aġir editorjali jikser id-dmir tal-Kamra tal-Aħbarijiet li tagħti vuċi xierqa lil fehmiet diversi fis-soċjetà tagħna.